Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi iddikjara li mhux se jagħmel apoloġija lill-Prim Ministru Robert Abela, lill-Brigadier Geoffrey Kurmi u lis-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta talli fetaħ kwerela kontrihom u akkużhom biqtil volontarju ta' immigranti. F'April li għadda, Jason Azzopardi f'isem l-Aqda Repubblika fetaħ kwerela fil-konfront tal-Prim Ministru Robert Abela, il-Brigadier u l-membri tal-ekwipaġġ tal-Patrol Boat P-52. L-akkużi ta' Jason Azzopardi iġorru pena massima ta' omor il-ħabs u riżultat ta' dan għaddej inkjesta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet virtwali dan l-istazzjon staqsa lil Jason Azzopardi jekk huwiex se jitlob apoloġija lis-soldati. Inti għadek temmen li l-Prim Ministru l-Forzi Armati ta' Malta qatlu b'mod involontarju lill-immigranti iva jew le u titlob forsi imqar apoloġija tal-li firmajt dik id-denunzja anke kumbat nafu li inti provajt tagħmel paslura minna. Jason Azzopardi li kellu l-appoġġ tal-Kap Nazzjonalista Adrian Dalija wieġeb ċar li mhuwiex se jitlob apoloġija lis-soldati. Ma nagħmel apoloġija għattu ta' xejn meta jiena naqdi doveri tiegħi bħala avukat. L-aġir ta' Jason Azzopardi sab ukoll l-appoġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Dalija li ddefendih mal-ewwel meta fetaħ il-kwerela u saħansitra rrepeta l-akkużi. Sigħat wara li ġie rrappurtat li l-Aqda Repubblika stess preżentat evidenza li turi l dak li għamlu s-soldati ma kienx sabotaġġ ta' dgħajsa tal-immigranti iżda proċedura normali ta' salvataġġ li ssir bejn sema u ilma, Jason Azzopardi rinunzja ruħu mill-kwerela li fetaħ. Jason Azzopardi firma l-kwerela flimkien mal-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Borċolivier. Il-ġimgħa li għaddiet Paolo Borċolivier fetaħ protest ġudizzjarju kontra l-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri u l-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta Geoffrey Kurmi dwar l-immigrazzjoni. Jason Azzopardi iddefenda lil sieħbu Borċolivier u akkuża lil One News li qed nattakkawh. Fil-konfront ta' avukat ieħor li qiegħda dmiru u ġie attakkat personalment mill-midja tal-Partit Laburista. Borċolivier kien bat kjarifika lil One News fejn il-menta li xsejjaħnilu eks-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista flok avukat, meta rrappurtajna li fetaħ protest ġudizzjarju. Borċolivier għeddet lil One News passi legali u rrifjuta li nsejħulu wkoll bħala attivist tar-Repubblika. Huwa sejjaħ il-protest ġudizzjarju kontra l-Prim Ministru, il-Ministru għall-Internu l-Brigadier bħala leġittimu. Fi żmien l-eks-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Borċolivier, il-partit f'tal-Pjetà qabad it-triq tan-niżla u fi żmienu spikkaw mumenti bħal meta bat email sensittiva biżball u taħt it-tmexxija tiegħu komplow jinħolqu djun kbar li ġabu l-Partit Nazzjonalista għarku btejħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.